politikament nemmen li l-għaqda, il-messaġġ ta' għaqda, irrenja fuq messaġġ ta' firda huwa vot ta' fiduċja fil-gvern u fil-moviment illi imexxi lil dan il-gvern, huwa vot ta' rifjut tal-firda u kontra min jaħdem kontra pajjiżna, kif ukoll kontra naħseb huwa vot kontra id-beżżieħ fuq ix-xjuż illi ma jeżistux u li fil-verità l-poplu vota b'mod ċar ħafna. Jagħtina enerġija għal ħidma b'saħħitha għal li ġej. L-appell tiegħi lili l-ewwel wieħed u l-sħabi kollha li minkejja dan il-vot storiku, din maġġoranza storika issa. Aħna sallum il-ġurnata hemm konnedna li ksibna l-ikbar maġġoranza minn wara l-indipendenza l issa nistgħu ngħidu li ksibna l-ikbar maġġoranza fl-istorja tal-pajjiż. Anka meta kien fadlilna il-riżultat li kien kiseb Pawlu Boffa f'54 jekk insejjer żball issa għaddejnieh ukoll. Li xorta rridu nibqgħu saqajna mal-art u rridu naħdmu biex nkomplu nisimgħu in-nies. Xorta importanti kemm laburisti kemm nazzjonalisti li ma votawx u aħna rridu nisma'hom tnelli huma xi tnelli huma wasslu messaġġ irridu nkomplu nisimgħuhom u xejn irridu nkomplu naħdmu aktar. U aħna ngħada filgħodu ħankomplu naħdmu u nittama fuq kollox li l-messaġġ li tal-poplu jeħduh il-persuni li ħajkunu qegħdin jirrappreżentaw il-pajjiżna issa fil-5 snin li ġejjin fil-Parlament Ewropew. Grazzi ħafna Prim Ministru tal-li kont magħna b'dan il-kollegament. Din hija rebħa oħra storika, hija rebħa akbar milli ksibna fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li għaddiet. Il-projections li għandna sa issa jitkellmu fuq maġġoranza ta' aktar minn 45,000 17% u allura dan huwa sinjal ċar illi dan il-moviment illi nbenna madwar il-Partit Laburista għadu jgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza assoluta tal-poplu Malti waġi kollu. Ovvjament dan nagħmluh u ngawduh grazzi għat tmexxija illi għaddejjin bħala gvern, bħala partit, il-kampanja pożittiva illi kellna u ovvjament fuq dimnet is-sem tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Grazzi ħafna Leander, mija issa l-kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru Kert Farrugia. Kert, l-ewwel kummenti tiegħek f'dan il-mument. Jien naħseb huwa sinjal li n-nies jaslu l-għaqda fuq il-firda. Il-messaġġ tal-kampanja kien wieħed pożittiv u nemmen li huwa sinjal kbir ta' fiduċja fil-Prim Ministru u fil-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Nemmen li il-messaġġ li batu n-nies huwa ħafna ikbar, wieħed ħafna ta' għaqda u ta' fiduċja fil-Prim Ministru ta' Malta. Grazzi ħafna Kert.